Aħna se nivvutaw bil-qalb biex nibqgħu ngħinu lin-nies. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt id-diskors tiegħu fil-Parlament dwar l-estimi finanzjarji tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru brabta mal-Baġit. Dr. Abela beda billi sostna kif skont l-għajdut li qajmet l-Oppożizzjoni stess, illum il-Gvern ma ġabx dan il-baġit għad-diskussjoni għax suppost mar għal-elezzjoni. Lilin mixkil li l-Partit Nazzjonalista qed jitfa' fil-konfront tal-Gvern, il-Prim Ministru spjega li llum dan il-Gvern diġà daħħal ċertu miżuri fis-seħħ bħal dawk tal-inċentivi rekord fuq xiri ta' karozzi elettriċi u l-eżenzjoni mit-taxxa fuq xiri ta' proprjetà fil-qalba tal-lokalitajiet. Se nivvotaw bil-qalb biex nollu l-pensjonijiet. Se nivvotaw bil-qalb ukoll sabiex nerġgħu nżidu l-inward benefit. Se nivvotaw bil-qalb ukoll biex nagħtu l-akbar żieda fl-istipendji. Se nivvotaw bil-qalb ukoll biex inżidu il-mediċini u s-servizzi tas-saħħa b'xejn. U se nivvotaw bil-qalb ukoll biex nagħtu tax refund ieħor lill-aktar minn 250,000 persuna. Fil-waqt il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar id-deċiżjonijiet għaqlija tal-Gvern fosthom fis-settur tal-enerġija biex illum għall-ewwel darba pajjiżna għandu l-orħos prezz tad-diesel fl-Unjoni Ewropea u l-irħas prezz tal-petrol fiż-żona euro, il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar id-deċiżjonijiet importanti li ħa favur is-settur ekonomiku. Deċiżjonijiet riflessi f'rapporti ekonomiċi pożittivi wieħed wara ieħor fosthom dak ta' scope ratings fl-aħħar jiem. Qulna li għandna l-ar jew l-akbar riċessjoni fl-aħħar 40 sena. B'kontrast, l-ekonomisti tal-Kummissjoni Ewropea qed ibassru li s-sena d-dieħla l-ekonomija Maltija se jkollha l-akbar tkabbir minn fost l-istati membri kollha. Id-doppju dan it-tkabbir ikkumparat ma' żmien ta' meta kontu intom fil-Gvern. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela ċenna wkoll is-sitwazzjoni tal-COVID-19 u appella biex il-poplu jieħu anke d-doż addizzjonali li qed tkun offruta lilu. Il-futur ta' pajjiżna se jkun maġun mill-aġir ta' kull wieħed u waħda minna f'dan il-pajjiż. Dik hija realtà. X'nagħmlu llum se jkun qed jiddetermina il-futur prossimu ta' pajjiżna u l-futur aktar lil hinn ukoll. Dwar l-immigrazzjoni Dr. Abela spjega li dan huwa fenomenu kontinu li għadu fostna e kif ta' kuljum ikun hemm bżonn li jittieħdu deċiżjonijiet f'dan ir-rigward, deċiżjonijiet madankollu li qed iwasslu għal inqas wasliet. Dwar dan il-Prim Ministru tenna li pajjiżna se jibqa' jagħmel kollox biex jikkonvinċi stati membri oħra sabiex jaqsmu responsabilità tal-immigrazzjoni permezz ta' aktar relokazzjonijiet, fl-istess waqt li jiġu ritornati dawk li ma ħaqhomx protezzjoni. Intant kif kienet jikkonkludi d-diskors tiegħu, il-Prim Ministru Robert Abela rrefera l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis. Fil-jiem li ġejjin f'dal-Parlament se nkomplu nuru l-aċċ li għandna biex issir il-ġustizzja u biex nibnu soċjetà li hija aktar ġusta. Aċċ għall-bidla li jinbet minn ħaġa waħda, bil-konvinzjoni. Fejn iva niddiskutu u ntejbu l-affarijiet, imma dan nagħmluh skont il-prinċipji tagħna. Differenti ħafna minn min ikolli nsemmi hawnhekk, differenti ħafna min jgħidilna li kkopjajnieh. U dak li skontu suppost ikkopjajna minn fuqu jispiċċa imur kontra tiegħu huwa stess. Insomma, dik hija il-politika tal-konvenjenza. Tagħna il-politika tal-konvinzjoni u tal-ambizzjoni.